Il-Gvern mhux se jappella mid-deċiżjoni tal-Qorti Kostituzzjonali li sabet li kien hemm ksur ta' dritt tal-espressjoni meta ġie ordnat it-tindif tal-monument tal-assedju l-kbir. Fi stqarrija l-Ministeru għall-Ġustizzja qal li nota tas-sentenza tal-imħallef Joseph Zammit McKeon u wara konsultazzjoni mal-Prim Ministru mal-Avukat tal-Istat, il-Gvern mhux se jappella mis-sentenza minkejja dritt li jagħmel dan skont il-liġi. Mistoqsim il-ġurnalisti dwar id-deċiżjoni tal-qorti, il-Prim Ministru Robert Abela fakkar f'waħda mill-ewwel deċiżjonijiet liħa meta ordna biex il-mafkar ma jitnaddafx. Waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħadd mendu ġejt elett bħala Prim Ministru kienet li jiena tajt ordni biex il-mafkar tal-assedju l-kbir ma jiġix ikklerjat, jiġifieri ma qatx nistenna d-deċiżjoni tal-qorti imma antiċipajt dik id-deċiżjoni bi ġranet. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti rrakkomandat lill-attivisti biex fl-eżerċizzju tal-jett tal-libertà tal-espressjoni juru sensoli ta' kura, responsabilità, rispett u sensittività lejn il-monument tal-assedju l-kbir u lejn iż-żona tal-madwar. Għaltilhom li għandhom jevitaw kull twaħħil jew tqejjid ta' oġġetti bħal fjuri, xemat u stampi ma' 3 figuri tal-monument tal-assedju l-kbir u mal-pedestal l-abjad. Żiedet li dawn jistgħu jitqiegħdu mal-istruttura mal-ġebla roża biex ma ssirx ħsara u mal-parti t'isfel net fejn imiżruha. B'reazzjoni għad-deċiżjoni il-Prim Ministru sostna li ma jara ebda raġuni għalfejn il-Ministru Owen Bonnici għandu jirreżenja. Stqar li d-deċiżjoni tal-qorti hija messaġġ b'saħħtu ta' kemm f'pajjiżna għandna istituzzjonijiet oqrati li jaħdmu b'indipendenza sħiħa. Il-messaġġ li ħareġ illum huwa li għandna istituzzjonijiet f'pajjiżna li jaħdmu, rati li jagħtu id-deċiżjonijiet tagħhom indipendentament kompletament mill-eżekuttiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.